Mindu daħal fis-seħħ is-servizz ta' ambulanza fiċ-ċentru tas-saħħa Traħal Ġdid f'Marzu ta' 3 snin ilu kien hemm aktar minn 6,670 sejħa għall-għajnuna. Ċifri li kiseb One News juru li kull ma jmur it-talbiet qed jiżdiedu. Fil-fatt, fil-waqt li fl-2016 kien hemm kważi 1600 talba, fl-2017 dawn iżdiedu għal 2400. Żdiedu bi ftit is-sena ta' wara u din is-sena sa issa fl-ewwel xarejn diġà kien hemm aktar minn 300 talba għall-għajnuna. Id-Deputy Charge Nurse taċ-ċentru tas-saħħa Traħal Ġdid, Jesmond Mikallef, spjega li dawn iċ-ċifri jiġdu l-bżonn kbir li kien hemm għal dan is-servizz. Li ma servizz qed inaqqas il-ħin mitluf fl-ivvjaġġar biex jiġu salvati aktar nies f'inqas ħin. Fuq l-emerġenza huwa time response. Iktar ma nilħu l-pazjent f'inqas ħin possibbli iktar aħjar. Eżempju attak ta' qalb fuq in-naħa let's say ta' Żurrieq, Birżebbuġa, minn hawn sa Birżebbuġa id-distanzija iqsar milli ikollok ambulanza telqet minn Mater Dei għal Birżebbuġa, ġifieri qsamna nofs triq. Qed nifrankaw più o meno 15 to 20 minutes. Min barra li tkopri lokalitajiet kollha fin-naħat isfel ta' Malta, l-ambulanza Traħal Ġdid tisseħ ukoll fuq inċidenti li jseħħu fil-portijiet u żoni industrijali, bħall-ajruport u l-Port Ħieles. U biex tkun assigurata l-aqwa kura, il-professjonisti li jaħdmu fl-ambulanzi nataw taħriġ kontinwu. Bl-aktar riċenti intemm dan ix-xahar minn professjonisti tar-Royal Surgeons of Edinburgh. Bħalma tixhed l-istatistika dawk li offrew is-servizz tagħhom b'tant dedikazzjoni f'dawn l-aħħar 3 snin ħallew ir-riżultati. Kenna choking anke ta' tfal li salvajna. Kenna CPRs li morna tajjeb ħafna fihom, kenna drowning, kenna stab wounds, kenna gunshots, kenna tuħta nifs li morna tajjeb fihom. Huwa vera li din hija professjoni, iżda Sur Mikallef sqar li xogħlu imur lil hinn minn sempliċement sors li jagħtih il-ħobża ta' kuljum. Qal li għalkemm ċertu każijiet jaffettwaw u jħalluh emozjonat, l-aktar dawk ta' suwiċidji xejn aktar ma jagħtih sodisfazzjon daqskemm meta jgħin isalva l-ħajjiet. Mhix faċli ġifieri, ma dan huwa xogħol tagħna, xogħol inħobbuh qiegħed għall-qalbna ħafna. Nemnu kollha li anka according to the statistics qed insalvaw ħafna ħajjiet u qed nilħqu l-ħin, qed nilħqu n-nies il-pazjenti f'ħin fl-inqas ħin possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.